F'istqarrija l-Partit Laburista jiddikjara li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma jistax jkun kredibbli meta jitkellem u jistaqsi fuq relazzjonijiet mal-kontratturi. Il-Partit Laburista fakkar kif ma kienx esponent tiegħu illi mar fuq il-jott ma' kontrattur illi jingħata kuntratti ta' miljuni ta' euro mill-Gvern. Il-Partit Laburista jisħaq li Lorenz Gonzi għandu l-obbligu jwieġeb kemm Zeren Vassallo għadda lill-Partit Nazzjonalista f'donazzjonijiet matul l-aħħar 8 snin taħt it-tmexxija tiegħu bħala Prim Ministru. Il-Partit Laburista qal li huwa Lorenz Gonzi illi jrid iwieġeb u jippubblika kemm il-kuntratti ngħata lill-kumpaniji ta' Zeren Vassallo fl-aħħar snin u kemm kien il-valur totali tagħhom. Vassallo huwa magħruf għalkemm huwa qrib ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista bħala wieħed mill-benefatturi ewlenin tal-istess partit. Ftit ta' snin ilu kien fdat bil-bina tad-Dar Ċentrali f'Tal-Pjatà. F'din il-leġislatura ingħata l-kuntratt tal-bina tal-Power Station tal-BWSC waqt li tħallas ma' 8 miljun euro f'sussidji biex iżomm anzjani fid-djar tal-anzjani tiegħu illi l-Gvern ma jkollux post tal-jom. Ftit iktar minn ġimgħa wara l-waqgħa tal-Gvern f'Diċembru li għadda, il-MEPA approvat fi żmien rekord eżattament 6 xhur qabel tippermetti liġi żvilupp ta' shopping complex ta' Zeren Vassallo fejn illum hemm il-fabbrika tal-Lavembraw. Fil-istqarrija tiegħu l-Partit Laburista qal li Lorenz Gonzi għandu jwieġeb b'mod ċar ukoll jekk kienx hemm uffiċjali ta' għolja tal-Partit Nazzjonalista illi għamlu pressjoni fuq negozjanti ewlenin biex jagħtuhom il-flus għall-partit. L-istqarrija tgħid illi jekk Lorenz Gonzi jrid jitwemmen għandu jippubblika l-accounts tal-partit li jmexxi kif ilu jagħmel il-Partit Laburista.